Il-proposta l-ġdida tal-kampus tal-Università Amerikana hija soluzzjoni ġusta bejn il-bżonn ta' riġenerazzjoni ekonomika fin-naħa t'isfel ta' Malta u l-ħarsien tal-ambjent. Biha n-naħa t'isfel tal-pajjiż kiseb rebħa doppja. Saħaq dan il-Prim Ministru Joseph Muscat fi żjara f'Marsa Scala. Flimkien mal-investituri u l-periti tal-proġett ingħata ħiel ta' kif se tkun qed tidher l-Università min-naħa l-oħra ta' Marsa Scala. Il-parti li ħajkunu qegħdin jittieħdu hija parti li skont studju li sar fl-2011 hija parti li mhijiex sensittiva ekoloġikament, hija parti magħmula minn żona agrikola abbandonata u m'għandha l-ebda sensittività arkeoloġika skont dal-istudju indipendenti li kien sar taħt l-amministrazzjoni l-oħra. Il-Prim Ministru rimarka li fil-proposta ħarija il-Gvern ipproteġa 25 tom nard biswit il-baħar li minkejja li qegħdin fiż-żona tal-iżvilupp huma ekoloġikament sensittivi. Li kieku sar il-bini fuq u kien ikun nistgħu ma nużawx laqas ċentimetru wieħed ta' bini ODZ, imma nemnu li kieku użajna din il-parti tal-foreshore hemmhekk hemm studju li juru ċertu sensittività ekoloġika kif ukoll sensittività ta' strutturi. Minkejja dawn ir-restrizzjonijiet mhijiex se tinduża lanqas art privata. Joseph Muscat serraħ moħħ il-bdiewa li għandhom l-artijiet fil-qrib li l-art tagħhom mhux se tintmiss. Anzi, iż-żona tal-madwar li s'issa kienet lok fejn jintrema l-iskart illegalment se tkun riabilitata. Biex ma jitatta l-ebda bini residenzjali l-investituri qablu mal-gvern li ma jsirux torrijiet u li l-ola bini li se jkun fuq in-naħa ta' wara ma jaqbis l-4 sulari mill-livell ta' triq. Il-Prim Ministru refera wkoll reazzjonijiet tas-soċjetà ċivili dwar il-bdil fil-proposta tal-proġett. Napprezza il-fatt li dan kien kompromess, ninnota dak li qalu l-bieraħ l-Assoċjazzjoni tal-ħwienet u tan-negozju ta' Witilajn li qegħdin jħossu li tilfu nofs il-proġett innejt igwadanjaw proġett kbir kif igwadanja proġett kbir in-naħa tal-Kottonera u nemmen li ħajkun hemm sinerġiji kbar li issa dawn l-inħawi tal-pajjiż ħanibdew verament narawhom il-post minn fejn issir iktar tkabbir ekonomiku.